12 ta' Lulju, San Ġwann Gualbertu, Abbati, għex bejn id-985 u 1073. Ftit huma id-dettalji ċerti li waslulna dwar dan il-Qaddis, fundatur tal-Benedittini Vallambrosini. Imwieled bejn is-snin 985 u 995, Ġwanni kien ġej minn familja nobbli f'Isdomini minn Firenze u kien imħarreġ fl-armi. Darba f'jum il-ġimgħa l-kbira meta kellu 18 sena, waqt li kien akkumpanjat minn qaddejja armati, iltaqa' ma' dak li kien qatillu lil ħuh. U dan ma kienx armat, waħdu u f'post minn fejn ma setax jiżgiċċa. Kien ġa se joqtlu biex jitħallas għal mewt ta' ħuh meta dan niżel arkubtejh f'riġlejh u talbu jaħfirlu għall maħabba ta' Ġesu msalla. Milqut mill-grazzja, Ġwanni iftakar fil-kman ta' Ġesu li għandna naħfru lill-edewwa tagħna u għanqu bħala ħuh. Jingħad li kif daħal fil-Knisja derlu li ra lil Ġesu kruċifiss ibaxxilu rasu bħala sinjal ta' approvazzjoni għall-att ta' maħfra li għamel. Ftit wara u daħal fl-abbazija ta' San Miniatio Firenze pajjiżu, iżda wara telaq minn hemm biex jeħles mis-Simonija u biex isib aktar faqar u skiet. U għażel Villas Umbrosa. Wiet kollu bosktijiet fit-Toskana fejn waqqaf ordni ġdid taħt ir-regola ta' San Benedittu. Huwa kellu għajkiet biex jagħmlu xogħol manwali u jieħdu ħsieb l-affarijiet ta' barra l-klawsura. Il-Qaddis kien rigoruż fuq is-silenzju u d-diskors bħala appostolat. Huwa ħejja il-patrijiet tiegħu biex jitqabdu fit-Toskana kontra il-beħ ta' uffiċċji tal-Knisja u kontra in-nuqqas ta' osservanza taċ-ċelibat tal-kleru. San Ġwann miet fit-12 ta' Lulju tas-sena 1073 ta' 88 sena. Qabel ma miet lill-irħib tiegħu qalilhom: meta tkunu se tagħżlu abbati superjur, għażluh fost dawk l-aktar umli, l-aktar doċli, ta' karattru ħelu u l-aktar mortifikat. Bla ma ntebaħ u kien qiegħed ipinġi profil tal-karattru tiegħu innifsu. Huwa ġie ikkanonizzat fis-sena 1193. Il-Papa Benedittu XVI għamel dan l-appell meta wasal il-Portugal fil-11 ta' Mejju tas-sena 2010. Il-Kattoliċi għandhom ikunu lesti li joffru il-martirju f'soċjetà sekularizzata. San Ġwann saħaq ħafna dwar li wieħed għandu jżomm il-ġabra u s-silenzju u ma kienx l-uniku, imma għaliex din l-enfasi dwar l-importanza tas-silenzju. Kemm storbju jiċċirkondana madwarna u anki ġofina. Fid-dinja li qed ngħixu fiha is-silenzju jew is-skiet interjuri saru lussu li mhux kulħadd jista' jikseb. Imma n-nisrani x'jista' jagħmel? Alla mhux magħluq fih innifsu, imma jixtieq jinfetaħ u jidħol f'komunikazzjoni mal-umanità magħna lkoll miegħek li qed tara dan il-filmat bħalissa. Imma aħna spiss qisna bħal dak il-mutu u trux tal-Vanġelu li bħal donnu għandna qalbna miftuħa għal kollox minn barra għal vuċi ta' Alla li hija tant ġentili u ħelwa li l-bniedem jismagħha biss meta jiskot u jirnexxielu jsib is-silenzju. Imma kemm qatt hawn minna li għandu l-fidi u l-umiltà biżżejjed li twassal biex wieħed jilqa' l-kelma ta' Alla għal dik li hi. Il-Papa Franġisku fl-Anġelus tal-Ħadd 6 ta' Settembru tas-sena 2015 li kien propju dwar ir-rakkont tal-fejqan tar-raġel mutu u trux
jispjega b'dan il-mod. Il-Vanġelu tal-lum, Mark kapitlu 7, versi minn 31 sa 37, jirrakkonta il-fejqan tal-mutu u t-trux, avveniment straordinarju li juri kif Ġesu jistabilixxi il-komunikazzjoni sħiħa tal-bniedem ma' Alla u mal-bnedmin l-oħra. Il-miraklu jseħħ fiż-żona tad-Dekapoli, jiġifieri f'territorju kollu kemmu pagan, għaldaqstant il-mutu u t-trux li jittieħed għand Ġesu jsir simbolu ta' bniedem li ma jemminx iżda li jibda mixja lejn il-fidi. Infanti, in-nuqqas ta' smieħ tar-raġel tal-parabbola jesprimi in-nuqqas ta' ħila li nisimgħu u nifhmu mhux biss il-kliem tal-bnedmin imma wkoll il-kelma ta' Alla. U San Pawl ifakkarna li l-fidi tinbet mis-smieħ tal-predikazzjoni, Rumani kapitlu 10 vers 17. L-ewwel ħaġa li jagħmel Ġesu u li jwarrab lir-raġel bogħod mill-folla, ma jridx jagħti pubbliċità lil ġest li se jwettaq, imma lanqas ma jrid li kliemu ikun motti mill-maħba tal-ilħna u mit-tlablib tal-ambjent. Il-kelma ta' Alla li jtina Kristu teħtieġ silenzju biex tkun milquha bħala kelma li tfejjaq, li taqqat u li treġġa' lura mill-ġdid il-komunikazzjoni. Imbagħad naraw ċari żewġ ġesti oħra ta' Ġesu u jmiss il-widnej u l-ilsien tal-mutu u t-trux. B'hekk jikseb lura ir-relazzjoni tiegħu ma' dak ir-raġel li ma kellu ebda komunikazzjoni. L-ewwel ma għamel kien li raġa' stabilixxa l-kuntatt, imma l-miraklu hu rigal li jiġi mill-għoli li Ġesu jitolbu lill-Missier u għalhekk li hu refa' għajnejh lejn is-sema u ordna infetaħ u id-dnejn il-mutu u trux infetħu. Tinħall l-għoqda li kellu fil-sienu u jibda jitkellem kif suppost. It-talima li nisiltu minn dan l-episodju hija li Alla mhux magħluq fih innifsu imma jinfetaħ u jidħol f'komunikazzjoni mal-umanità. Fil-ħnina bla tarf tiegħu jeleb l-abiss infinit li hemm bejnu u bejna u jiġi għandna. Biex iqiegħed fis-seħħ il-komunikazzjoni mal-bniedem, Alla jsir bniedem, mhux biżżejjed għalih ikellimna permezz tal-liġi u l-profeti, imma jersaq qrib tagħna u jurina lilu nnifsu fil-persuna ta' ibnu, il-kelma magħmula laħam. Ġesu u l-bennej il-kbir tal-pontijiet li fih innifsu jibni il-pont il-kbir tal-komunjoni sħiħa mal-Missier. U int, kemm qed toħloq skiet ġewwa qalbek billi tfittex dak il-post li fih tista' tinġabar u tħalli lil Alla jikkomunika miegħek billi isemmalek kemmtu. Talba, o Alla, inti tajtna lil San Ġwann Gualbertu, mgħallem għaref dwar il-ġabra u skiet li r-ruħ teħtieġ biex tkun tista' tikkomunika miegħek fit-talb. Għamel li nħobbu is-skiet u l-ġabra bħalu u fuq kollox li nimxu b'qalb kbira fit-triq tal-kmandamenti tiegħek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.